Fl-aħħar 19-il xahar l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-entitajiet tiegħu nefqu aktar minn 89,000 euro f'reklamar illi sar fuq Facebook. Meta kien qed iwieġeb mistoqsija parlamentari li saret mid-Deputat Nazzjonalista Kerl Aquilina, il-Prim Ministru Robert Abela qal li mill-għada tal-elezzjoni ġenerali tas-sena li għaddiet sa Settembru li għadda intefqu kważi 23,000 euro fuq il-paġna ta' Facebook tal-MaltaGov, il-paġna uffiċjali tal-Gvern li tippromovi informazzjoni fuq il-miżuri tal-budget, proġetti u inizjattivi oħra. Apparti dawn spiża addizzjonali ta' aktar minn 26,000 euro intużat għal promozzjoni ta' kampanji informattivi fuq il-paġna tal-Malta Information Technology Agency, il-MITA. Kien hemm ukoll spiża ta' kważi 700 euro f'reklamar illi sar fuq il-paġna ta' Facebook ta' service.gov u 460 euro fuq il-paġna tal-MCSD. Bi 18 euro biss jintefqu fuq il-paġna tal-Awtorità tax-Xandir u 30 euro mid-Dipartiment tal-Informazzjoni. Fuq Facebook wieħed jista' jippubblika messaġġi kemm irid bla ħlas u ġeneralment il-ħlasijiet isiru biex jiġu mbuttati messaġġi jew kontenut speċifiku kif fil-fatt qed jagħmel il-Gvern. Intant il-Ministru Michael Falzon qal li bejn Marzu tas-sena li għaddiet u Novembru ta' din is-sena saret nefqa ta' aktar minn 24,000 euro mill-Ministeru tiegħu. Bil-Ministeru tal-Kultura jagħmel nefqa ta' aktar minn 114,000 euro, filwaqt li dak tal-Ekonomija nefaq kważi 26,000 euro fuq Facebook. Fl-aħħar xhur kien hemm bosta okkażjonijiet meta l-Kummissarju tal-Istandards ġibet l-attenzjoni tal-Gvern għan-nefqa li qed issir mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru kif ukoll mill-Ministeri konċernati. U issa dwar il-mod kif qed isir ċertu reklamar fuq il-medja soċjali.